L-Aqda Repubblika ħarġet tattakka lil Prim Ministru Robert Abela wara li t-tnejn filgħaxija reġa' insista li għandu jkun hemm ir-rettezza fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Dr. Abela tkellem dwar l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriel Lavella fuq il-konċessjoni tal-iftarijiet u l-mod u l-ħin kif din ġiet ippreżentata lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Fi stqarrija t-tlieta filgħodu r-Repubblika irreferiet għad-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela bħala stqarrijiet awtoritarji u faxxisti. F'konferenza stampa fil-Belġju ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela semma mill-ġdid it-timeline tal-inkjesta tal-Maġistrat Gabriel Lavella li suppost kellha tingħalaq f'60 jum iżda ġiet ippreżentata 5 snin wara propju fis-sija u l-jum li fetħu in-nominazzjonijiet għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Dr. Abela wkoll ma naqas li rreferi għal leakages li saru tul il-proċess twil tal-inkjesta b'membri mill-Aqda Repubblika fosthom illum il-President Onorarju u id-Deputat Nazzjonista Carola Aquilina jidher f'postijiet fejn kien qed isir stħarriġ tal-inkjesta maġisterjali. Inkjesta maġisterjali li fuqha ingħataw bi 11 miljun euro f'direct orders. Ma' Repubblika infex f'attakk il-Kap Nazzjonista Bernard Grech li wara l-istiġilla lil Carol Aquilina bħala il-kellim tiegħu għall-ġustizzja. Il-kap tal-Oppożizzjoni ammetta hu stess li hu isegwi id-direzzjonijiet li ngħatawlu. Għandna timeline, napprezza u tapprezza illi dak it-timeline aħna ser insegwuh skont id-direzzjonijiet u skont ukoll il-prioritajiet li aħna jkollna